Dawn ir-riflessjonijiet ta' dawn l-aħħar ħdud wasluna l-festa solennità tal-lum ta' Eid il-50. Eid il-50 aħna niċċelebraw l-inżul tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli li bil-qawwa tiegħu bidilhom minn nies li kienu jibżaw magħluqin qegħdin għal-ken flimkien għal nies li bil-kuraġġ joħorġu ixandru li Kristu huwa ħaj, jelbu il-biża' anki joħorġu il-barra u mbagħad jitferxu anki satru fl-art propju biex iħabbru li Kristu ħaj ara l-qawwa tal-Ispirtu Santu. U din hija l-qawwa li aħna rċevejna lkoll fil-Magħmudija meta niżel fina l-Ispirtu Santu u li ġiet imbagħad ikkonfermata wkoll fil-Griżma meta l-Ispirtu Santu tagħna d-doni tiegħu biex nistgħu nkunu xhieda ta' Ġesu illum fil-ħajja ta' kuljum. U għalhekk llum nitolbuh biex l-Ispirtu Santu lilna wkoll jagħtina l-qawwa. L-Ispirtu Santu huwa dak li jmexxina l-qudiem u dak li jġeddidna kontinwament u dak li jaqadna wkoll bħala komunità, il-komunità tagħna li nemmnu fi Kristu. Talba tagħna hija dik li ngħidu llum propju ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art.